Sal-axħar tas s 2017, pajizna kellu 33 proċedura legali miftuħin kontriħ, skontrapport maħruċ mill kommissjoni Ewropea u li jikxa fil-żida għawija fil-proċeduri kontra Malta minħabbanu nuqqasijiet fil-mod ta' kif jieġu implementati il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Il-rapport intitolat Monitoring the Application of European Union Law ġi publikat fit-12 tal olju li għadda u primarjament ħares lejn is sena 2017 bħala bazi għal-kem n-numri mill-2017 ma snin ta' qabel. Dawn il-proċeduri legali huma marufa bħala infringement procedures illi jinfetħu il kummissjoni Ewropea meta b'xi mod jew ieħor pajjiż jonqos fil-mod ta' kif jimplementa l-liġijiet Ewropej. Dan peress li fil-waqt li l-Parlament Ewropew japprova l-liġijiet tal-Unjoni Ewropea, hija l-Kummissjoni Ewropea li tara li l-pajjiżi membri mhux biss jimplementaw dawn il-liġijiet iżda fuq kollox jimplementawhom sew. Fl-2017, il kommissjoni Ewropea kella tibat 20 itra formali lil malta u seba opinjonijiet motivati. Jirriżulta li b'mod globali, sa' tmiem is-sena 2017, pajjiżna kellu total ta' 33 kas miftuħin kontriħ, fejn 23 każ kienu dwar nuqqas tal-Gvern Malti li jimplementa fil-ħin xi liġijiet tal-Unjoni Ewropea trasposizjoni tardiva. Fil-waqt li l l-oħra kienu jirrigwardjaw il-modħazin jew skorret ta' kif ċertu liġijiet tal-Unjoni Ewropea ġew applikati. Il-proċeduri li nfetħu kontra Malta fl-2017 kienu jirrigwardjaw suġġetti varji fostom it-trasport, il il-mobilta u l-ambjent.